Il-ħobza tal-Malti, is-sigriet tagħha huwa l-ħin. Iktar ma jkollha ħin. Trid is-sigħat. Trid is-sigħat biex tagħmilha. Il-ħobza tal-Malti tkun magħmula minn qamħ hardwheat li kien in-naħa ta' l-Amerika u l-Kanada hekk. Ksieħ. Hardwheat u softwheat Ewropej. Taħlita ta' moħ li jġibu kien jġibu qabel il-Medigrain u tixtri del kwalitajiet ta' qamħ. U it-tinsila, l-imbirka tinsila. F'Malta għamilna żbalji imma l-menu din minn baqa jaħdem il-ħobza Malta ma qataħħix din u fi żmien 60 u 70 l-Ewropa qatata. Bdew jitfgħu l-additives u x'in il-kwalità ġiet mal-art u n-nies qataw il-ħobba b'reġgħu marru għat-tinsila għal-Mother Dough, għas-Sourdough, għal-Feto Madre bit-Taljan. Ġifieri, reġgħu ma issa kulħadd jiffanfra bit-tinsila reġgħu. Għax jafu li. Imma l-furnar Malti dik qatt ma tagħha. Dik ftar Malti qatt ma qatajnija. Għal-grazzja talla fejn sarna ħafna żbajji dik minn baqa jaħdem tal-Malti żamma. Tinsila minn kellu tinsila ta' mijiet ta' snin ta' ġejja minn ġenituri u hekk ta'. Qed tifhem? Dik masan Spjega x'inhi dit-tinsila. Ħalli dit-tinsila mixejwi ħafna huwa li tħalli biċċa millu mal-għada. Dejjem tħalli biċċa millu. U ġejja mill-verb tnissel. Qed tnissel. Il-familji jnisslu kulħadd inissel. Issa tinsila ġejja mill-verb tnissel, verb sabiħ. Qed tnissel. Li tħalli biċċa millu mal-għada. U din tagħmel differenza kbira enormi fil-kwalità, fit-toma, kemm iddum fuq l-iskaffa, kemm għandha shelf life ħajja. Shelf life. Qed tifhem. Meta qatawa barra, di qatawa 60 bdew daħlu ħafna bed improvers. Għal-kwalità marret il-baħar. U kif timmaġina tmur tixtri toast ġaħanut xar shelf life. Dak seratezz artifiċjali ngħidlu jiena, dak ħobs artifiċjali. Ma jistax ikun. Aħna naħdmu kuljum. Għax il-ħobża tkun lussu għandna Malta aħna li naħdmu kuljum. Naħdmu kuljum. Qed tifhem. 3 ijiem, 4 ijiem iżżomm ħobża tajba, tikkultiva. Fis-sajf tittattejja sewwa mħabba sħana għax il-sħana tnixfilha l-ilma. U meta tnixfilha l-ilma tagħmel l-iskorċa. Imma anke jkollok kejk barra, ħalleh barra jinxiflek. Kif l-aħjar iżomma fis-sajf? Magħluqa kollok ġa sarvetta u ġa kabord l-aħjar ħaġa li żomma. Ħadd tipprotettija mill-arja. Qed tifhem? Issa dik li salvatna, dik hija l-ħobża Maltija, imma tit il-ħin. Tit ħafna ħin. Biex innaqsu l-ħin toqgħod iżida l-ispanċ. M'intix tagħmel ġid, mhix kwalità. Mela tlaqna.